Filwaqt li 350 immigrant jibqgħu jistennew u jittamaw li l-Ewropa tħenna lihom u toffrilhom port sigur fejn jinżlu, 23 NGO Maltija għamlu appell imqanqal lill-Gvern fejn saħqu li Malta għandha tkun ta' eżempju u talbu lill-awtoritajiet jagħtu permess biex dawn l-immigranti jiddaħħlu f'pajjiżna irrispettivament jekk Malta hix responsabbli legalment skont il-liġijiet internazzjonali. L-istqarrija tgħid li waqt li l-jiem saru ġimgħat ħadd mill-membri stati tal-Unjoni Ewropea baqa' ma offra kenn u għadhom sal-lum ikaxkru saqajhom. Sa dan it-tant, il-kundizzjonijiet ta' saħħa ta' dawn il-persuni qiegħda kull ma tmur tiddeterjora. L-NGOs qalu li l-argument li dawn il-persuni għandhom jintbagħtu lura l-Libja huwa inaċċettabbli. Dan għaliex hemm ikunu qed jirriskjaw li jintbagħtu l-ħabs kif ukoll riski ta' tortura, stupru u skjavitu. Daqstant ieħor tkompli l-istqarrija huwa inaċċettabbli l-argument li xi stat membru jkun ġustifikat li jirrifjuta l-isbark ta' persuni salvati minn għaqdiet volontarji u tikkwota l-liġi marittima internazzjonali li tgħid li l-prijorità hija li jiġu salvati l-ħajjiet u li jkun assigurat l-isbark f'post sigur irrispettivament ta' min mexxa s-salvataġġ. Għaldaqstant is-salvataġġ tal-ħajjiet huwa obbligu legali u taħt l-ebda ċirkostanza ma jista' jitqies ħażin. L-NGOs qed jinsistu li l-Ewropa qiegħda kontinwament tagħlaq il-bibien tagħha lil persuni li qed jaħarbu l-periklu, xi ħaġa kundannabbli għall-aħħar u tradiment tal-prinċipji li suppost jiddefinixxuna u tar-regoli li qegħdin hemm biex jipproteġuna. Barra minn hekk tkompli l-istqarrija huwa ċar ukoll li l-pajjiżi fix-xifer tal-kontinent Ewropew bħal Malta, l-Italja u l-Greċja ma jistgħux u m'għandhomx jitħallew jiffaċċjaw din is-sitwazzjoni ta' sfida waħedhom. Għaldaqstant l-għaqdiet volontarji qed jappellaw lill-istituzzjonijiet Ewropej u l-membri stati biex jieħdu responsabbiltà kollettiva għat-traġedja li qed tiżvolġi fuq l-adba tal-Ewropa u sabiex jieħdu azzjoni konkreta dwar dan. Dan sabiex ikun żgurat li jinżlu fejn jinżlu dawn il-persuni u ma jintlaqgħu f'kundizzjonijiet li tirrispetta d-dinjità tagħhom. L-appell ta' dawn l-qdiet jiġi biss ftit tal-jiem wara li permezz ta' post fuq Facebook il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija appella lill-Gvern biex jieqaf ikun inuman u sabiex persuni li b'disprament qed jistennew l-għajnuna tingħatalhom l-għajnuna meħtieġa. Fl-istess waqt sostna li l-membri stati fl-Unjoni Ewropea għandhom ukoll jerfgħu ir-responsabbiltà skont kemm tassew il-pajjiż tagħhom jiflaħ. Intant fi stqarrija oħra firmata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Barranin Carmen Bonnici, il-Partit Nazzjonalista wkoll appella li għandna nibqgħu poplu li għandu l-valur insara tiegħu f'posthom. L-istqarrija komplet li l-Partit Nazzjonalista jifhem id-diffikultajiet u l-komplikazzjonijiet fl-Unjoni Ewropea imma m'għandux ikun hemm skużi quddiem il-valur tal-ħajjiet ta' bnedmin bħalna.